Mument tant mistenni minn kull student li snin ilu rifes l-adba tal-kulleġġ għall-arti, xjenza u teknoloġija, l-MCAST. Aktar minn 2800 student u studenta qed jaqtaw il-frott ta' ħafna sagrifiċċji wara li gradwaw mill-kulleġġ. Iċ-ċerimonji fil-kampus ta' Raħal ġdid irrikonoxxiet lil gradwati mill-livelli kollha b'ħud għażlu li jkomplu jtejbu l-livell edukattiv fil-waqt li oħrajn qed iħejju biex jidħlu jew ikomplu fid-dinja tax-xogħol. 565 studenti se jirċievu b'aċċellerat u master's degree u kważi 2000 oħra qed jiggradwaw b'diploma. Iżda għall-istudenti tal-inġinerija llum iċ-ċelebrazzjoni kienet doppja. Dan wara li l-qorti ma laqatx it-talba tal-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera biex twaqqaf il-ħruġ ta' warrants lil dawk li gradwaw mill-MCAST. Ejwa tħossok kemm frustrat tħoss dik li qed idendlu fuq rasek li jisma' jafituk il-warning li ħadd ma jtulek, forsi daħlulek id-dubju li forsi inti m'intix għandek xi ħaġa nqas minn ħadd ieħor, imma nemmen li issa bil-riżultat li ħarġ fil-qorti juri li aħna ħaqna daqs ħadd ieħor. Kontenti ħafna li aħna bħala studenti tal-MCAST għandna dell-opportunità li nistgħu nġibu l-warrant li fl-aħħar minn l-aħħar nistgħu naslu għal biex nkunu engineer warranted kapaċi daqs kull engineer barra. Kien hemm ħafna inċertezza, anki forsi għatem ċertu stigma għax igradwajt minn MCAST, forsi issa bdin innaqsu daqsxejn minn dik l-istigma li hemm differenza bejnietna. Stephen Sammut, id-direttur tal-Istitut tal-Inġinerija u Trasport, qal li d-deċiżjoni se tfisser serħan il-moħħ tal-gradwati tal-lum u dawk li gradwaw sa 10 snin ilu. Fil-waqt li hawn min qed jibża biex ngħidu hekk mill-kompetizzjoni tal-istudenti tal-MCAST li ħerġin hemm barra, l-istudenti tagħna fil-verità ilhom jiġu mill-qwajn mill-postijiet tax-xogħol mill-employers kollha kemm huma għandhom xogħlijiet, ħafna minnhom f'postijiet maniġerjali, jmexxu kumpaniji, minn mara mill-PhD minn barra minn Università ewlenin Ewropej u ġilura, minn Marja mill-Masters u ġilura, ġifieri hemm qed jgħallem. Din is-sena wkoll Joseph u Jose Borda mis-Sir Wiben gradwaw flimkien fl-istess kors mill-kulleġġ. Jiena kont kważi l-ixxeħ wieħed fil-kors konna seba' u kont isni l-fader tagħhom u kienet għalija xi ħaġa tajba ħafna. Jiena bħala l-aħħar it-teżi tiegħi kont għamiltu fuq Tower Cranes ġewwa Malta li hija xju kbira u ħarġu affarijiet tajbin. It-tifel ħadem fuq Falls from Heights. Iċ-ċerimonji tal-gradwazzjoni se jkomplu sal-5 ta' Diċembru.